Bis-separazzjoni tal-MEPA bejn l-Ambjent u l-Ippjanar wedna li ser tissaħħaħ l-awtonomija rispettiva taż-żewġ oqsma importanti. Barra minn hekk permezz ta' din ir-riforma rridu naslu għal bilanċ aħjar bejn il-konservazzjoni u l-ħarsien tal-ambjent u l-iżvilupp responsabbli. Għal dan il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat fid-diskors tiegħu fil-konferenza bl-isem Għati Semek lejn it-tiġdid tal-MEPA. Brincat fisser kif il-burokrazija u nuqqasijiet oħra tul is-snin telfu l-kredibilità f'din l-awtorità, kif ukoll naqsu l-effiċjenza tagħha.